Jekk beħsibni nagħmel bidla bis-serjetà, l-aħjar illi mill-ewwel ġurnata li nibda ninbidel sa ma nasal ma nieħux break, jiġifieri pereżempju ma jkunx hemm kultant illi nikol dik xi ħaġa tajba illi tant inħobb, jew illi nkella ma jkunx hemm ġurnata li ma nagħmilx training, xejn affattu. Jekk inti trid illi tinbidel b'saħħtek jiġifieri anke mentalment, u li dik il-bidla iż-żomma huwa kruċjali illi anke tippjana meta ħatistrieħ. Meta ħatistrieħ mhux mill-eżerċizzju biss, jiġifieri dan mhux qed ngħidu illi sempliċiment tajtara jiena pereżempju l-ħadd noħodha off, ma nagħmilx exercise, pereżempju nagħmel ftit stretching biss jew ma nagħmel xejn. Mhux għal dak biss qed insemmi, imma anke meta inti tippjana illi tiekol affarijiet differenti minn tas-soltu. Biex niftehmu, tajt pereżempju jiena nħobb id-deżerta u il-ħadd wara nofsinhar inħobb noħodha d-deżerta, għandi noħodha jew le. Iva, kollox naturalment ipprogrammat. Jiġifieri ma tistax tajt jiena kull meta jkolli aptit ħanieħu d-deżerta. Jekk imma l-mod tal-kelma ngħidu aħna għal kull 10 darbit li niekol, darba jew anke saħansitra darbtejn minnhom, inżid magħha xi ħaġa illi tant inħobb bħal ngħidu aħna ħrixt, kied biċċa laħam jew ħadħuta u ħadd daqsxejn ta' deżerta magħha, hemmhekk għax huwa ta' kultant mela ngħidu aħna waħda jew tnejn minn kull 10 ma ġara xejn ħażin. L-istess billi ħadd pereżempju żewġ tazzi ta' xi drink partikolari mal-ikel ma ġara xejn laqqas għax dawn huma fil-minoranza. Kieku inti dawn l-oġġett qed tagħmlu ta' spiss u ta' kuljum hemmhekk ir-riżultati diffiċli jiġu, imma x'qed tagħmilhom ta' kultant ħajjejnuk biex mentalment tibqa' aktar stabbli ħanuża l-kelma, ġifieri dak li qed tagħmel qed tieħu gost tagħmlu, qed tara iktar skop illi tagħmlu u anke grazzi għalhekk qed iġib ir-riżultati mingħajr ma tiċċaħħad minn kollox. Tajjeb anzi daw qed iservuk ta' break mentali u fiżiku biex inti tkompli għaddej għat-tul ta' żmien. Nawguralek.